Tlet atleti u tlet professjonisti li assistu l-Special Olympics Malta ġew ippremjati bi premjiet rikonoxxuta internazzjonalment għall-ħidma li huma wettqu. Dan kien parti mill-programm internazzjonali magħruf bħala il-Golisano Healthy Athlete fejn podoloġista, dentista u fizjoterapista ġew rikonoxxuti għax-xogħol li wettqu bħala diretturi kliniċi minn Special Olympics International. Id-diretturi kliniċi li ġew rikonoxxuti għall-ħidma tagħhom kienu Omar Shkembri, Sharon Greg Camilleri u Gabriella Gatt. It-tliet atleti ġew ippremjati għall-isforz li huma wettqu billi jżidu l-arfin dwar is-saħħa fiżika u nutrittiva fost l-oħrajn. L-atleti kienu Gilmore Borch, Sam Mikallef u Rachel Kirkop. Fiċ-ċerimonja ta' premjazzjoni kien hemm mart il-Prim Ministru il-President ta' Special Olympics, Dr. Lidia Bela, fejn innotat l-impenn tal-atleti u l-professjonisti. Illum kellna avveniment speċjali fejn onorajna persuni li se jaħnilhom outstanding. Outstanding għal-fatt li bl-impenn tagħhom, bix-xogħol tagħhom, l-ħidma tagħhom qed jagħmlu differenza fil-ħajja ta' nies oħrajn. Kellna premjazzjoni ta' tliet atleti li dawn kienu se jaħnilhom bħala messengers illi qegħdin jippromovu l-isport, qegħdin jitkellmu dwar l-inklużjoni u allura illum onorajnihom. Id-direttur nazzjonali ta' Special Olympics Malta Anna Kalleja stqarret kif din il-premjazzjoni turi biċċar l-altruizmu u d-dedikazzjoni tal-atleti kif ukoll tal-professjonisti li jgħinu lil Special Olympics Malta. Barra minn hekk bħalissa dejjin il-preparamenti għall-lob ta' Special Olympics f'Mejju li ġej f'pajjiżna. Kif kulħadd jgħid kienet ħolma mhux għalija biss manki għal ħafna ġenituri, aluf ta' ġenituri li dejjem ħolmu li jaraw illu li dhom jikkompetu. U din il-ħolma ħasseħ. Jiġifieri ir-realtà hija li aħna ħanamlu ħafna nies kuntenti. Il-lob se jkun hawn 22 pajjiż hawn Malta u fosthom il-Maltin li ovvjament ħajkkompetu. U qed inħares il qudiem li dan il-lob se jkun messaġġ il-poplu Malti kollu ta' inklużjoni.